Manchester United iridu jirrispondu għaċ-ċinkwina li Inter tajna lil Bayern Munich iżjed kmieni llum wara nofsinhar u jerġgħu jkunu huma li jitilgħu fl-ewwel pożizzjoni wara partita fejn fiha se jilagħbu kontra Juventus li qed ifittxu rebħa wara tlett telfiet konsekuttivi. Min ġewwa Old Trafford ġewwa Manchester, Antonello Abela jsalmilkom u jilqakom għall-partita bejn Manchester United u Juventus. Logħba valida mid-9 ġurnata tal-Antonello Sports Block FIFA 20 Challenge Tournament. Manchester United illi attwalment jinsabu it-tieni bi 15 punt ġejjin minn rebħa ta' 2-0 kontra Paris Saint-Germain fil-waqt illi Juventus li attwalment jinsabu fis-7 post bi 13 punt għadhom kemm ġejjin minn żewġ telfiet ta' 1-0 kontra Liverpool Football Club u Bayern Munich. Tajb infakru wkoll li Juventus jitilgħu huma l-ewwel jekk jirbħu din il-partita minħabba li anke kitilgħu b'16 punt li huma l-istess punti li għandhom il-kapolisti attwali Inter, Juventus għandhom il-konfront dirett favorihom. Il-players li qegħdin jagħmlu il-handshake, il-fair play handshake, hekk kif issa nistennew biex naraw il-formazzjonijiet ta' żewġ timijiet Manchester United illi qegħdin jinġabru għal ftit diskors ta' motivazzjoni u l-istess ħaġa qegħdin naraw it-tim ta' Juventus illi qegħdin ukoll jagħmlu l-aħħar ftit diskorsi qabel il-bidu ta' din il-partita. Inkwadrat ukoll Bruno Fernandes u il-partita li ħatibda min-naħa ta' Manchester United. Il-formazzjonijiet huma dawn li ġejjin għal United: De Gea, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Shaw, Pogba, McTominay, Mata, Bruno Fernandes, Martial u Rashford. Fil-waqt li min-naħa l-oħra għal Juventus għandna lil Szczesny bejn il-lasti, Quadrado, Chiellini, De Ligt u Alexandro, Pjanic, Matuidi, Ramsey, Bernardeschi, Dybala u Cristiano Ronaldo. Il-formazzjoni ta' Juventus akkun naraw il-Dybala li mill-ewwel jitlef ballun li bih Juventus setgħu marru fil-vantaġġ. Xut minn barra l-kaxxa, Dybala li attwalment għandu 3 goals f'dan it-tournament illi t-top scorer tiegħu huwa appuntu Romelu Lukaku ta' Inter b'6 goals. Lura l-kronika tal-partita David De Gea illi ser jagħti dan il-goal kick. Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka li jmur fuq il-lemin, iżda Alexandro jħodlu l-ballun, Wan-Bissaka jerġa' jinterċetta trawin għal Juventus. Juventus kif qed ngħidu jridu jerġgħu jirritornaw għar-rebħ wara 3 telfiet konsekuttivi. Iżda l-mod kif il-klassifika hija bħalissa 7 timijiet f'xejn inqas minn 3 punti, l-klassifika tista' ddur minn ħin għal ieħor u Juventus jistgħu jitilgħu anki l-ewwel għalissa. Ronaldo, Dybala bil-ballun il-Quadrado jqassam il-Dybala, Juventus li bdew il-logħba tajjeb ħafna, Quadrado jipprova imur għall-cross iżda jklirja tajjeb Shaw. De Ligt, Pjanic, Matuidi, Bernardeschi, Ramsey, Bernardeschi, Matuidi, Juventus li qed jattakkaw mit-tliet kwarti tagħhom, Matuidi qassam il-Quadrado. Quadrado jipprova jmur għall-cross isib il-Matuidi, Matuidi għal darb'oħra jgħalqu Shaw. United jippruvaw joħorġu iżda għal darb'oħra l-ballun jispiċċa għand il-plejers ta' Juventus. De Ligt, Quadrado, Matuidi, Dybala, jiklirja Maguire, Pogba kontra Ramsey. Pogba li huwa wieħed miż-żewġ exes ta' din il-partita, l-ex li huwa Cristiano Ronaldo. Wan-Bissaka bil-ballun fuq il-lemin, ballun twil illi jieħu Szczesny hemmhekk. 16 minuta logħob, Manchester United xejn, Juventus xejn. Fernandes, McTominay, Fernandes, Pogba, McTominay, Rashford, ballun barra, goal kick team
ta' Juventus. Marcus Rashford li attwalment jgħod 4 goals f'dan it-tournament. Il-plejer li fit-tieni post huwa Luis Suarez ta' Barcellona b'5. Fil-fatt huwa corner għal United illi Szczesny jilqa' tajjeb. Martial, attenzjoni Martial li mura l-cross, Marcus Rashford ixxotto gowl! Marcus Rashford! Manchester United mor fil-vantaġġ u xej għal Red Devils wara 20 minuta lob. Jiskurja il-plejer bin-numru 10 Marcus Rashford. Azzjoni maħduma tajjeb u United li mill-ewwel irrispondew għal dan il-gowl skurjat mill-attakkant żagħżugħ Ingliż Marcus Rashford li huwa wkoll il-5 gowl tiegħu f'dan it-tournament. Xej li ma seta jagħmel f'dan l-istadju appuntu Szczesny. Il-5 gowl għal Marcus Rashford u Manchester United fil-vantaġġ wara biss 20 minuta lob. Juventus ikomplu, anzi jibdew il-partita permezz ta' Ramsey issa. Ramsey qassam il-Pjanic. Pjanic il-Matuidi, Pjanic. Ramsey. Alexandro. Ronaldo. Bernardeschi. Rashford skużawni issa. Mata waħdu. Iżda Delikt jala qablu. Chiellini, Delikt. Alexandro. Alexandro qassam il-Delikt. Ramsey. Matuidi. Quadrado. Quadrado fuq ix-xelluk il-Dybala. Matuidi. Bernardeschi. Quadrado. Jipprova jara x-soluzzjoni għandu disponibbli għalih lura l-Matuidi, lura l-Quadrado jibqgħu jiddialogaw. Quadrado li jipprova jmur għal-cross, attenzjoni, il-cross il-Ramsey iżda mata jiklirja fejn ma jsib il-ħadd li fid-difensur ta' Juventus Delikt. Bernardeschi, Pjanic. Ramsey, Bernardeschi qassam lura l-Ramsey. Ronaldo, Bernardeschi. Alexandro, il-prova mur il-kos fuq ix-xelluk. Bernardeschi jsib id-difensuri tal-United iżda Matuidi għal darba bil-ballun qassam il-Quadrado. Quadrado l-Bernardeschi, Matuidi, Dybala xot De Gea. Ebda problemi għal goaler Spanjol li tajjar il-fuq lejn Rashford. Fernandes. Rashford, Mata, Wan-Bissaka. Alexandro bil-ballun, Bernardeschi, Pjanic, Matuidi, Bernardeschi, Quadrado. Quadrado jqassam il-Dybala, Dybala l-Matuidi, Bernardeschi, attenzjoni, ċansa Cristiano Ronaldo xut, Cristiano Ronaldo, il-gol tal-Alex, wieħed. Ġustament Cristiano Ronaldo mhuwiex qiegħed jifraħ bil-mod espliċitu li qed jifraħ is-soltu qed naraw jifraħ b'mod kontenut wara dan ix-xott li issarraf fit-tieni gowl għall-istilla Portugiża f'dan it-tournament u l-logħba għal darba oħra hija miftuħa. Cristiano Ronaldo wieħed wara 39 minuta logħb. United bil-ballun, Pogba l-darba oħra, Lindelof qassam il-Mata, Wan-Bissaka, Pogba, United jipprovaw jfittxu l-gowl qabel il-ħin tal-mistrieħ. Bruno Fernandes iwaqqaf Delikt, Ronaldo, Bernardeschi, Ramsey, Pjanic, Matuidi, Dybala. Juventus li jitilgħu bil-serja ta' passaġġi hawnhekk. Alexandro jalaq tajjeb hemmhekk Aaron Wan-Bissaka, l-ex Crystal Palace.
li jżomm il-ballun 3 minuti ta' ħin miżjud tal-tmiem din il-partita, għan l-ewwel taqsima tal-partita fil-fatt. Wan bissaka Mata Pogba, ballun twila l-Marsjal, illi rajniħu ukoll ikun devastanti f'ċertu lobit tat-tournament, speċjalment ma' Borussia Dortmund. Rashford għal darba oħra bil-ballun, attenzjoni Rashford jilqa' Szczesny. Iżda naraw illi il-ballun il-goler Pollak laqgħu barra għal daqstant corner għat-tim ta' Manchester United. Jinkarga minnu il-plejer Portugiż Bruno Fernandes. Fernandes bil-ballun id-daqqa ta' ras il-ballun imur barra. Lindelof. U l-ewwel taqsima tinspiċċa hawnhekk il-plejer simor jieħdu tazza tesħuna fuq ir-riżultat ta' Manchester United 1, Juventus 1. Linja l-pubbliċità ibqgħu magħna t-tieni taqsima tkompli wara l-blok ta' riklami. Merba lura t-tieni taqsima tal-partita bejn Manchester United u Juventus flimkien miegħi Antonello Abela. L-iskor bħalissa huwa dak ta' 1-1 il-logħba hija valida kif tafu għal-9 ġurnata tal-Antonello Sports Block FIFA 20 Challenge Tournament u teknikament nistgħu ngħidu li t-tieni fażi tat-tournament bdiet propju llum wara nofsinhar. Lura għall-azzjoni tal-din il-logħba iżda Ramsey, Alexandro li jipprova jfittax il-cross iżda jsib Pjanic, Ramsey, ballun twila l-Pawlo Dybala, xot jilqa' tajjeb De Gea, Bernardes Kendar boħra, United jiklirjaw. Juventus illi ħarġu tajjeb ħafna għal dina t-tieni taqsima. Bernardeski, Pjanic, Bernardeski, Ramsey, Matuidi, attenzjoni. Dybala xot barra. Sejf tajjeb ħafna tal-goalkeeper Spanjol David De Gea illi jinnega lil Aaron Ramsey il-goal. Juventus bil-corner, Pjanic. Saflattant Rodrigo Bentancur u pos Federico Bernardeschi għal Juventus. Alexandro. Il-Bianconeri jibqaw jinsistu Alexandro. Iqassam il-Matuidi. Pjanic, Ronaldo, attenzjoni xot barra. Juventus jibqgħu fit-tlet kwarti tagħhom, sostituzzjoni għal United Ole Gunnar Solskjaer jaqla lil Scott McTominay u jdaħħal lil Fred. Bidla li mista tagħmel ebda ċaqliqa tattika għaliex ħajbqgħu bl-4-2-3-1 il-Manx, Quadrado, Bentancur qassam il-Ramsey, Alexandro, attenzjoni x-xut ta' Bentancur u jilqa' l-darbohra De Gea. Juventus illi jibqaw fl-offensiva. Tajjeb infakkukom li l-fixtures tal-ġimgħa d-dieħla għadhom ma tħabbrux għal daqstant. Il-ġimgħa d-dieħla żewġ timijiet sejrin jirritornaw għal 10 ġurnata iżda ma nafux kontra min ser jilagħbu. United jiklirjaw. Timijiet li kienu eliminati minn l-ewwel fażi huma appuntu Borussia Dortmund u Milan. Bentancur għal darb'oħra, Ramsey. Il-ballun imur Luke Shaw jtajjar il-fuq għal Marcus Rashford. Nfakrukom li dan ir-riżultat jiffavorixxi lill-Inter illi jibqgħu f'ras il-klassifika b'16 punt minħabba l-konfronti diretti li huma favorevoli għan-nerazzurri. Bentancur, Ramsey, Quadrado, Ramsey, Bentancur, Fernandes jieħu l-balluna l-United, Fernandes,
Qassam il-Mata. Aleksandro Pjanic. Aleksandro Pjanic. Bentancur, Ramsey, Bentancur, Matuidi. Bentancur, Pjanic. Bentancur, Ramsey. Quadrado, Ramsey. Fred waqqaw f'pożizzjoni ftit barra l-kaxxa. Juventus għandhom free kick iżda qabel xejn United jagħmlu t-tieni sostituzzjoni tagħhom. Daniel James jieħu post Juan Mata. Għal darb'oħra ebda bidla għaliex James se jieħu post Mata fil-lemin. Cristiano Ronaldo b'dan il-free kick. De Gea jilqa' faċilment. Hekk kif il-logħba wasset fl-aħħar 20 minuta tagħha l-iskor għadu dak ta' 1-1. Marcus Rashford fl-20 minuta jiftaħ l-iskor għal United u Cristiano Ronaldo jirrispondi fit-38 minuta. Chiellini, Matuidi, Pjanic, Bentancur, Ramsey. Ramsey bil-ballon, qassam il-Pjanic. Pjanic il-Matuidi. Quadrado. Jieħu ballun mod tajjeb Shaw, Rashford. Lura lil Shaw. United din li s'issa ma rejnihomx fl-offensiva f'din it-tieni taqsima li kienet appuntu dominata mill-plejers ta' Turin. Matuidi. Ronaldo. Ramsey. Ronaldo. Matuidi. Shot! Sejf eċċezzjonali ta' David De Gea li kompli jikkonferma l-fejjien inqisu bħala wieħed mill-aqwa goalers illi hawn fid-dinja bħalissa. U Juventus jieħdu corner. Tajjeb ngħidu. Pjanic. Jitfa' barra Fred. Corner oħra li Juventus. Pjanic. Il-ballon isib il-Delikt jiklirja Fernandez iżda. James. Rashford. Fred. Rashford, attenzjoni Bruno Fernandes kontra Wojciech Szczesny. Lasta Vojta iżda jiklirja u tajjeb Juventus li jsalvaw ġildhom hawnhekk iżda l-azzjoni da ma spiċċax. Rashford. Pogba. Wan-Bissaka bil-ballun. United laħi jfittxu l-cross. Daniel James. Throw-in. Juventus jagħmlu bidla oħra. Joħroġ Aaron Ramsey u minfloku jidħol Sami Khedira. Midfielder ieħor ma' midfielder ieħor. James bit-throw-in qassam il-Fred lura lil James. Il-cross Juventus jiklirjaw. Ballon għal Paulino Dybala. Dybala jippruva l-inizjattiva fuq ix-xelluk. Isib il-Bruno Fernandes. Anzi l-Khedira. Bentancur. Matuidi. Bentancur. Quadrado. Juventus li għandhom ċans ta' attakk ieħor. Matuidi. Bentancur. Jalqa tep Maguire, imma attenzjoni il-ballon għadont Matuidi. Itajru tajjeb hemmhekk Manchester United. Bruno Fernandes. Shaw. Quadrado jitfa' fi throw-in. 3 minuti għal Manchester United jew Juventus biex isibu l-gol tar-rebħa li jista' jfisser l-ewwel post momentanju. Fred. Ballon għal cross Martial. Għal darbohra il-ballon jibqa' fil-arja Juventina. United jieħdu throw-in. Rashford. Shaw. Fernandes. Rashford. Pjanic jitfa' barra. 3 minuti ħin miżjud.
Rashford imur l-cross iżda jsib l-ebda plejer u Juventus jieħdu throw-in. Martial, anzi Alexandro, Bentancur, Cristiano Ronaldo. U l-logħba tispiċċa hawnhekk. Juventus jiksbu draw kontra Manchester United f'Old Trafford. Il-lejla fit-8:30 Paris Saint-Germain Real Madrid. Dak kollox minn naħa tiegħi issa Antonello Abela jagħtikom il-kumplament tas-serata tajba u komplu segwu l-kontenut interessanti li qed ikollna fuq Antonello Sports Blog.